L-Evanġelju qiegħed jixxandar mad-dinja kollha. Il-Knisja hija involuta biex twassal din l-aħbar it-tajba lin-nies u n-nies qegħdin jisimgħu bidnejhom u qegħdin jafu l-possibilità illi iva hemm refuġju Alla tagħna rimedju kontra d-dnub li huwa ibnu Ġesu Kristu fil-mewt u l-qawmien glorjuż tiegħu. Dis-sejħa tasal esternament. Il-bniedem jismagħha, forsi jiddelibera dwarha, jaħseb dwarha. Però rrid ikun l-Ispiritu Santu issa li dik l-istess messaġġ li qed jinstemma minn diversità ta' nies iwasslu fil-qalb. Allura rridu narfu d-distinzjoni, hemm differenza bejn sejħa esterna illi tasal sal-widna jew sal-moħħ ngħidu hekk li l-bniedem jifhem x'qed jingħad. Tajjeb? U tieqaf hemm. Ma dik l-istess sejħa meta użata mill-Ispiritu Santu u ssir effettiva fil-qalb, dik insejħula s-sejħa interna. Is-sejħa interna li Pawlu jitkellem kemm il-darba dwarha, pereżempju l-Korinti jgħidilhom li l-Griegi qed nifittxu l-filosofija u l-erf u l-lut ifittxu l-mirakli, imma aħna nxandru l-Kristu msallab, blu għal-lut, skandlu għal-ġentili, imma l-dawk li huma msejħin għaw id-differenza. Ġifi ħafna di jisimgħu il-Vanġelu, jgħadduh bħala bluwa, bħala storja bla sens, storja irrelevanti għalihom. Imma l-dawk li huma msejħin sew lut u kemm Griegi Kristu għall-qawwa talla u l-erf talla. Dik is-sejħa interna ġifieri meta il-messaġġ tal-Evanġelju ikun applikat mill-Ispiritu Santu fil-qalb tal-bniedem, appuntu il-bniedem jilqa lotja gratis li Alla qiegħed jagħti, ġifieri l-ibnu Ġesu u fih isib il-milja tas-salvazzjoni tiegħu. Però kif jista' l-bniedem jilqa ħwejjeġ spiritwali meta Pawlu jgħidilna li l-bniedem naturali ma jirċevix, mhux kapaċi jilqa il-ħwejjeġ tal-Ispiritu talla, x'huma blu għalih. Kif jista' jkun? Jilqahom biss billi l-istess Spiritu Santu li jaħdem fil-qalb tiegħu iweldu mill-ġdid. U dan huwa s-suġġett tagħna llum. Meta nitkellmu dwar is-sejħa talla, Alla li qiegħed isejjaħ bil-qawwa tiegħu biex jiġbed in-nies lejh, in-nies attwalment se jiċċaqilqu u se jiġu biex jemmnu fi Kristu u jindmu u jdurre Alla, dan ħajamluh biss għax Spiritu Santu ikun tom din il-ħajja ġdida fir-ruħ tagħhom. Ġesu jitkellem dwar bħala it-twelid minn fuq jew it-twelid mill-ġdid. Tajjeb, dik il-dialogu sabiħ u tant istruttiv li Ġesu kellu ma' Nikodem u wieħed mill-gbarat tal-lut, espert fil-Bibja, u Ġesu ċanfru qallu kif ma tafx dal-ħwejjeġ. Inti suppost qed tgħallem lil nies oħra, nies komuni, ma tafux dal-ħwejjeġ? Ġesu qed jitkellem dwar att ta' Alla, att divin li huwa indispensabbli għas-salvazzjoni tagħna. Li mingħajr it-twelid mill-ġdid ma nistgħux insalvaw. Diġà tkellimna fit-tul dwar Alla l-Missier li ippredestina lin-nies, iddetermina minn qabel, mill-eternità. Nies li għandhom ikunu salvati, Ġesu li miet fuq is-salib appuntu biex ipatti jagħmel pattija kompluta u perfetta għan-naġġ tiegħu sabiex jiġborhom il-koll fih danu u issa l-Ispiritu Santu illi wkoll għandu xogħol indispensabbli mingħajr il-ħidma tal-Ispiritu Santu ħadd ma jista' isalva. U allura qegħdin naraw kif is-salvazzjoni tagħna hija salvazzjoni trinitarjana. Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu f'unità bejniethom għax huma Alla wieħed, tajjeb, Alla huwa favur dawk illi huwa isejjaħ għalih innifsu skont l-intenzjoni tajba tar-rieda tiegħu. Ma qegħdin ngħidu li s-sejħa divina meta Alla jilħaq anke l-qalb tal-bniedem u twelid mill-ġdid huma marbutin sfiq flimkien. Ma jistax tifridhom minn xulxin. Alla jsejjaħ mingħajr it-twelid mill-ġdid, però l-bniedem ma jistax jirrispondi. It-twelid mill-ġdid huwa
l-att divin illi bih il-prinċipju ta' ħajja ġdida, ħajja spiritualment ġdida, ħajja li qabel il-bniedem ma kellux. Issa huwa imħawwel fil-bniedem u allura id-dispożizzjoni tal-bniedem, l-attitudni tal-bniedem, ix-xeħta tal-bniedem, l-attrazzjoni tal-bniedem issa hija magħmula għad-disa. Il-bniedem issa isir iħobb il-Alla, jaraf il-Alla, ifittex il-Alla. L-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lil Titus jgħid illi wara dan deret it-tjieba u l-imħabba tal-Alla, is-Salvatur tagħna l-bnedmin. Mhux blopri tagħna li konna għamilna, iżda skont il-ħniena tiegħu salvana. Kif? Bil-ħasil tat-twelid mill-ġdid. Il-ħasil tat-twelid mill-ġdid. Qabel ir-ruħ kienet maħmuġa, mnitsa, mifruda minn Alla, issa bil-ħasil tat-twelid mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispiritu Santu li sawwa fuqna bil-kotra b'Ġesu Kristu is-Salvatur tagħna. Pawlu qed jgħid hawnhekk li twelid mill-ġdid il-barka fenomenali illi Alla bija jagħmilna ħajjin spiritwalment għal ħjienna Ġesu Kristu. Kull barka ixini semmi li ma barka trid illi aħna nirċievu ngħand Alla għal ħjielna Sidna Ġesu Kristu permezz tal-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib. Dak li qed jgħid l-Apostlu Pawlu hawnhekk. Mela t-twelid mill-ġdid hija dik il-bidla fondamentali, mhux sempliċement ħatilla pazza minn barra, jew kont pejjeb u issa m'intix ħadd pejjeb iżjed jew fenna fjena qabel kont tiżloqlok xi kelmu sa toqgħod attent jew ħadd neħħi għax ta' vizzijiet. Dika kulħadd jista' jagħmilha bil-qawwa tiegħu, brieda tajba, b'motiv li jista' jkun u x'inhu, tajjeb tista' tirranġa minn barra. Tista' tirranġa minn barra. Iva tkun isek bat ħanżir illi ħsiltu u jidher nadif. Tajjeb tieħ l-ewwel ċans u jurik in-natura tiegħu għadha l-istess. Illi mal-ewwel ċans ifittex biex imur jerġa' jistaħam jew jitħammeġ fit-tajn. Le, il-twelid mill-ġdid hija bidla fundamentali. Ja bidla radikali mill-qiegħ. Il-bniedem mifrut minn Alla mingħajr il-ħajja spiritwali issa tingħatalu din il-ħajja ġdida. Allura il-bniedem issir ħaj spiritwalment. Efesin 2, Pawlu jispjega sabiħ ħafna. Fejdilna intom Alla tagħkom il-ħajja, intom li kontu mejtin fil-ħtiet id-dnubiet li fihom mxejtu fl-modi skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajru. L-ispiritu li jista' jaħdem fuq id-diżubbidjenza. Intom li kontu l-istess bħal l-oħrajn u li tilgħadab, immissa l-imħabba kbira tiegħu li bijaħabna Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Għajjimkom flimkien u qiegħdkom flimkien miegħu fis-smawiet. Pawlu qiegħed jitkellem dwar it-twelid mill-ġdid hemmhekk. Fejn Alla jsibna mejtin, tajjeb, u jagħmilna ħajjin. U għall-Ispiritu Santu. L-Ispiritu li jagħti l-ħajja illi attwalment iwettaq dan ix-xogħol ta' grazzja fina. Allura it-twelid mill-ġdid huwa komplut, fatt wieħed. Din għandna nifhmuha ma sibx li hija diffiċli. Jew int ħaj jew mejjed, vera? Anke fiżikament bniedem se jkun moribond, jista' jkun fenna fina bil-kemm qed jieħu nnifs, imma tabib, jitqabad li ma tabib jista' jgħidlek hux ħaj jew mejjed. M'hemmx triq tan-nofs. Jew ħaj inkella mejjed. Jew miżżewweġ inkella xiex għażeb. Ma sax tkun nofsok miżżewweġ u nofsok għażeb. Qegħdin nitkellmu dwar hemm ħanejdu hekk linja li trid tinqasam. Jew tinsab ġewwa is-saltna tal-Alla, jew tinsab barra is-saltna tal-Alla. Mhuwiex proċess. Mhuwiex twelid mill-ġdid li jieħu fit-tul ta' snin. Dak it-taqdis jieħu it-taqdis meta Alla sa qiegħed inaddafna prattikament u qiegħed jaħdem fina biex ninżaw il-bniedem l-qadim bil-vizzijiet kollha tiegħu u nilbsu l-bniedem il-ġdid. Dak huwa kors li jieħu tul il-bqija ta' umorna kollha. Meta twelid mill-ġdid huwa il-bidu fejn tingħatalna ħajja ġdida. Tajjeb,
Ġwanni pereżempju jgħid aħna nafu li għaddejna mill-mewt tal-ħajja għax nħobbu lill-aħwa. Ġwanni qed jgħid li evidenza konkreta, mod wieħed kif inti tista' tinduna twelidx mill-ġdid jew le hija kapaċi tħobb, hija tħobb, dak huwa sinjal li Alla minn mewt spiritwali tajjeb għalak minn dik il-mewt u tak ħajja ġdida flimkien ma' Kristu. Twelid mill-ġdid ovvjament huwa xogħol inskrutabbli tal-Alla, ma nistgħux nifhmu kif u x'fatta jsir. Ma nistgħux nifhmu dan il-xogħol stupend u misterjuż tal-Alla nistgħu nipperċepixxuh, nistgħu narfuh, nistgħu nindunaw bl-effetti tiegħu. Nistgħu naraw ir-riżultati tiegħu. Imma twelid mill-ġdid assaġġ naħseb ħadd minna mhux naħseb, ħadd minna ma jista' jgħid li jiftakar il-ġurnata, is-sija u l-mument meta twelid mill-ġdid. Hija impossibbli. Meta Alla jagħtik il-ħajja, jagħtik il-ħajja. U inti bħal tarbija li għadha kif twildet, dik it-tarbija għandha l-ħajja, vera? Per ma tafx li għandha l-ħajja. Ma għandha l-ħajja. U dik hija l-ħaġa importanti. Ġesu spjega il-lat misterjuż ta' twelid mill-ġdid. Billi qal ir-rieħ jonfoħ ferit. U rieħ bil-Grek pneuma l-istess bħal spiritu. Spiritu u rieħ fil-Grek huma kelma waħda, pneuma. Mela l-ispirtu jew ir-rieħ jonfoħ ferit. Inti tisma' l-ħoss tiegħu, però ma tafx minn fejn hu ġej u lanqas fejn hu sejjer. Ir-rieħ għadu sal-lum il-ġurnata minkejja l-avvanza tax-xjenza huwa fenomenu misterjuż. U forsi nisimgħu il-rapport tal-Uffiċċju Meteoroloġiku jgħidilna għada r-rieħ ħajkun mill-Majestral u mbagħad jaqleb u mbagħad ħafna drabi ma jsir xejn minn da. Jew jgħidu ħajkun qawwi mbagħad ma jkunx qawwi. Tajjeb, ġifieri dana minkejja l-avvanzi xjentifiċi, aħseb wara dakinhar, meta Ġesu qal Nikodemu, dawn kienu soċjetà pjuttost sempliċi. U anke llum il-ġurnata qallu aħna l-koll naħseb jiena ta' intelligenza normali, ma nistgħux nifhmu kif ir-rieħ jonfoq minn din direzzjoni u mbagħad xifettillu jdawwar id-direzzjoni tiegħu u lil min jilħaq naraw l-effetti tiegħu. Ir-rieħ ma narawx, però naraw is-siġar jiċċajlu, naraw il-weraq itir mar-rieħ, nħossu labra dieħla ġajnejna maħabba r-rieħ, vera? L-effetti tar-rieħ narawhom. Ir-rieħ innifsu, invisibbli, jagħmel ix-xogħol tiegħu però ma nistgħux nikkmandawh. Ma nistgħux nikkontrollawh, hekk ukoll l-Ispiritu Santu. Lil min iwellet l-Ispiritu Santu mill-ġdid? Il-dawk illi skont l-għan tal-missier huma maħtura għal ħajja ta' dejjem. Il-dawk illi Ġesu miet għalihom fuq is-salib. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħidilna mela illi x-xogħol tal-Ispiritu Santu filli jagħti l-ħajja lil min irid kif irid u x'ħin iridu. It-twelid mill-ġdid mela forsi qegħdin tifhmuni diġà mhuwiex ix-xogħol tagħna, lanqas aħna ma nistgħu nikkooperaw mal-Ispiritu Santu bħalma tarbija li waslet biex titwielet dik it-tarbija titwielet għax twellida omma. It-tarbija mhix attiva fit-twelid. Hekk ukoll il-bniedem fit-twelid mill-ġdid. L-Ispiritu Santu li jweldu mill-ġdid, jirriġenerah, jagħtih ħajja ġdida. Ovvjament ma jistax jikkopera għax bniedem spiritwalment mejjed, ma jistax jikkopera bħalma ma jikkoperax Lazzru jew it-tifel tal-għamla ta' 9 jew it-tifla ta' 12 sena meta Ġesu kellimhom u għalilhom biex iqumu mill-mewt. Kif ikkoperaw miegħu? Kienet il-kelma ir-rieda kreattiva ta' Ġesu Kristu illi minn mejtin saru ħajjin. L-awtur ta' twelid mill-ġdid huwa Alla waħdu. U dina rrid nenfasizza il għaliex hawn ċertu tagħlim illi jippreżentaw it-twelid mill-ġdid bħalli kieku rridu
nikkoperaw malla f'din il-ħaġa fil-bidu net tal-ħajja Kristjana tagħna biex minn nies mitlufa nsiru nies salvati, biex minn nies barra mis-saltna talla nitlu fis-saltna talla u l-Ispiritu Santu li jdaħħalna fis-saltna talla. L-awtur ta' twelid mill-ġdid huwa Alla waħdu. In-nies jirċevuh il-Ġesu Kristu, jilqgħuh fil-ħajja tagħhom iva, jemmnu fih, jemmnu f'ismu, Ġesu jagħtihom l-awtorità li jsiru li Alla li twildu mhux mid-demm, lanqas mir-rieda tal-ġisem, lanqas mir-rieda tal-bnedmin, ma twildu minn Alla. Speċifikament twildu mill-Ispiritu Santu. Mhux jien li rrid insir Kristjan, Alla riedni. U infatti kien jafni bismi minn qabel il-ħolqien tad-dinja u fil-mument propizju oġbu li jagħtini din il-ħajja. Għalhekk aħna nitkellmu dwar l-Evanġelu tal-grazzja ta' Alla. Il-favur b'xejn ta' Alla. Ħafna nies iswa diffiċli biex ikunu daqshekk ċari, imma l-Iskrittura hekk titkellem. Twildu minn Alla, mhux bir-rieda tal-bnedmin ma twildu minn Alla. Ġifieri mhux jien imma Alla. U mhux bejnietna, mhux xogħol bejnietna xi missjoni konġunta xejn minn dan. Huwa xogħol esklusiv ta' Alla fir-ruħ tal-bniedem. L-istess ħaġa jgħid ġagbu fl-ittra tiegħu kapitlu 1 vers 18 fejdina bir-rieda tiegħu welidna bil-kelma tal-verità biex inkunu qisna l-ewwel frott tal-ħaq tiegħu. Bir-rieda tiegħu, bir-rieda ta' Alla il-Missier. Skont il-għan etern tiegħu. Ġesu, infatti, jirrepetija darbtejn din ħaġa li huwa l-Ispiritu Santu li wellidna mill-ġdid. Ġwanni 3 vers 3. Wieġeb in-Nikodemu qallu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara s-saltna talla. Tassew ngħidlek jerġa' repetilu jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispiritu Santu ma jistax jidħol fis-saltna talla. Ġifieri m'hemmx kooperazzjoni f'din il-ħaġa Alla jridna nikkoperaw miegħu fit-taqdis. Iridna li nilqgħu kelmtu, nimmeditaw fuqha, nitolbu fuqha, nkunu attivi iva. Fit-taqdis tagħna għandna nikkoperaw biskieħ, nkunu mimlijin bl-Ispiritu Santu, ma nirreżistuhx, ma nberduhx. Ma fil-bidu tal-ħajja Kristjana tagħna ix-xogħol l-Ispiritu Santu jaħdem waħdu il għaliex appuntu ma nistgħux ngħinuh m'għandux bżonn l-għajnuna tagħna. Ma nistgħux nikkoperaw miegħu għax ninsabu mejtin spiritwalment, imma appena nirċievu dik il-ħajja spiritwali imbagħad iva nkun nistgħu nemmnu f'Ġesu Kristu. Nindmu mid-nubietna u nibdew ħajja ta' konverżjoni. Ħajja li issa fil-ħsieb, fil-kliem, fl-emil tagħha hija ħajja li hija mdawra lejn Alla. Għaliex? Għax Alla dawwarna leh. Alla tagħna dik il-direzzjoni u dik il-ħajja ġdida. Il-fatt li Ġesu ċanfar lil Nikodemu qallu kif jista' jkun? Qallu tistaġibx għax għadlek jeħtieġ titwil mhux. Tistaġibx għala għax suppost tgħallimha. Nikodemu li kien espert tal-Bibja, kien jafa l-Bibja. U Ġesu għalhekk ċanfu, għaliex xaġa daqshekk bażika, daqshekk fundamentali, Nikodemu l-aktar li seta' jaħseb illi twelid mill-ġdid, nerġa' nidħol f'ġuf ommi u nitwieled, x'hemm inta. Ġesu qed titkellem dwar l-intħil ta' Alla, l-intervent grazzjuż ta' Alla fir-ruħ tal-bniedem. Xi ħaġa li pereżempju Eżekjel ħabbara, kapitlu 36 tal-Ktib tiegħu vers 25, fejn Alla jgħid jiena nroxx fuqhom il-manadif u tindafu mill-inġiża kollha tagħkom u mill-idoli kollha tagħkom nippurifikakom. Innutaw kif Alla qed jagħmel dax-xogħol. Ħankompli naqra. Alla waħdu qed jagħmel dax-xogħol. Jien favur tagħkom. U qalb ġdida wkoll natikom.
U spiritu ġdid inqiegħed fikom. U naqlalkom il-qalb tal-ġebel minn ġisimkom u nagħtikom qalb tal-laħam. U nqiegħed l-ispiritu tiegħi ġewwa fikom. U nikkawża li intom timxu fl-istatuti tiegħi u tħarsu l-ordinanzi tiegħi u tagħmluhom. Ġifieri qegħdin naraw, jdu nenfasizzaw iżel quddiem, illi twelid minn ġdid jagħdi bidu biex aħna nkunu rridu nobtuh il-Alla. Nkunu nixtiequ illi aħna inħobbuh. Nkunu nixtiequ li aħna nosservaw il-kmandamenti kollha tiegħu. Ara, nikkawża li intom timxu. Meta? Wara li jkun għalanna l-qalb tal-ġebel, qalb insensittiva, qalb ma tirrispondix, qalb mejta, jagħtina qalb tal-laħam li tħoss, li tirrispondi, li tirreaġixxi għas-sejħa ta' Alla. Din l-meravilja, l-aġeb tal-grazzja ta' Alla, illi Alla qal minn qabel b'Eżekjel, b'Mosè, b'diversi awturi fit-Testament il-Qadim, illi dan huwa x-xogħol tal-grazzja tiegħu. X-xogħol tal-grazzja tiegħu daqskemm meta Alla fil-bidu Alla ħalaq is-semawiet u l-art. Min għenu lill-Alla? Min kien miegħu biex jagħtih parir jew forsi jikkopera miegħu biex iġib fl-eżistenza tal-univers vast u d-dinja tagħna? Min? Ħadd. U waħdu. Għaliex? Għax il-kreazzjoni, l-abbiltà biex mix-xejn toħroġ xi ħaġa hija ta' Alla waħdu. Jiena kapaċi kittini tila u zeba u kuluri u pnietel u żejt, forsi nagħmellek xi pittura kemm medjokri ma nagħmellek xi ħaġa minn materjal li diġà jeżisti. Minn xi ħaġa ma teżistix, mill-mewt Alla joħroġ il-ħajja, Alla biss kapaċi jagħmilha. Mingħajr il-kooperazzjoni ta' għalhekk hija falsa l-aħħar l-idea kattolika illi it-twelid minn ġdid isseħħ bil-magħmudija, irid ikun hemm il-qassis li jroxlok ilma fuq rasek. Hija ma tagħmel sens, hija assurda. Fejn jidħol il-ħolqien Alla waħdu jaġixxi, Alla waħdu jaħdem. Għalhekk l-Apostol Pawlu jalludi, jagħmel referenza għal fatt meta Alla qal ħajkun id-dawl. U x'ġara? Immedjatament mid-dlam ħarġ id-dawl. Id-dawl obdih il-Alla meta d-dawl ma kienx jeżisti. Min kapaċi jagħmel dan l-affarijiet? Alla waħdu. Għalhekk 2 Korintin 4 vers 4. Pawlu l-ewwel jirreferi għal nies mitlufa kif konna aħna qabel ma konvertejna. Illi fosthom Alla ta' d-dinja ġifieri x-xitan ma moħħ dawk li ma jemnux. Biex id-dawl tal-Evanġel glorus ta' Kristu li huwa xbija tal-Alla ma jidhix fuqhom. Huwa impossibbli l-bniedem jirrispondi Alla, huwa għami, huwa trux. Għandu qalb tal-ġebel. Imma Alla illi ordna li d-dawl jiddi mid-dlam idda fi qlubna biex idawwalna bit-tarif tal-glora tal-Alla f'wiċċ Ġesu Kristu. Ta' minnu x-xogħol kreattiv ta' twelid minn ġdid ta' Alla waħdu. Palma fil-bidu Alla ħalaq id-dawl, issa dawwa l-qlubna dawwarna lejh bil-qawwa omnipotenti tiegħu. Dan ix-xogħol ta' twelid minn ġdid huwa indispensabbli għas-salvazzjoni. Ġa għadta u Ġesu fil-diskursata tiegħu ma' Nikodemu jirrepetiha 3 darbiet. Ġifieri l-aktar ħaġa li rridna nkunu persważi hija li mingħajr ma nkunu mwielda mill-ġdid impossibbli li nsalvaw. Impossibbli li mmorru l-ġenna. Tassew. Meta amen lego soj bil-Grieg. Tassew ngħidilkom. Mela Ġesu ħajjed xi ħaġa verament kollox huwa importanti kull ma qal. Imma meta jagħmel dik l-introduzzjoni tassew ngħidlek. Jew tassew ngħidilkom. Hawnhekk hemm enfasi speċjali. Tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilx mill-ġdid ma jistax jara s-salt, ma jistax aqas biss jikkonoxxiha, ma jistax aqas biss jirrikonoxxi u jirrealizza illi hemm saltna tal-Alla. Aħseb wara li jidħol fiha. Aħseb wara l-aktar li jista' jagħmel bniedem meta jitkellmu għas-saltna tal-Alla jiġi salta politika kif għamlu l-Lut
Li ħajkollhom sultan issa li ħajtajjar lir-Rumani u ħajtihom il-paċi, paċi fuq l-art, u ma jkun qashom xejn. Ma saltna talla ta' ġustizzja ferħ u snin fl-Ispiritu Santu, il-bnieta ma jkonoxxijiex. Wis inqas jidħol fiha, jerġa' jgħidlu lil-Nikodemu, jekk wieħed ma jitwilx mill-ilma u mill-Ispiritu ma jistax jidħol fis-saltna talla. Għalhekk l-Apostol Pawlu jgħid illi Alla trasferina minn taħt id-dominju tad-dlam għas-saltna ta' ibnu l-maħbub. Naħana ġen ripeti, ta' minnu ta' xogħol ta' Alla li jaqbad il-bniedem u minn taħt il-ħakma u t-tirranija tax-xitan jeħilsu sabiex idaħlu taħt sultan ġdid li jismu Ġesu Kristu. Dan it-trasferiment Alla waħdu kapaċi jagħmlu. Vers 7 ukoll Nikodemu jgħidlu għat-tielet darba tistaġib x'għedlek jeħtieġ twietu minn ġdid. Il-bniedem l-aktar ħaġa għandu bżonn mhux li jkollu l-flus, mhux li jkollu saħħa, mhux li jkollu edukazzjoni, mhux li jkollu ebda ħaġa oħra, dak li fejtu ma sbieħ u relattivament neċessarji, però il-ħaġa indispensabbli bħala bnedmin midinbin maqtuwejn mill-ħajja Alla hija illi nitwieldu mill-ġdid. L-aktar ħaġa bżonn juża illi għandna. Għalhekk l-Apostol Pawlu fil-Galatin 6, vers 15. Qed jikteb biex jerġa' jfakkar il-Galatin x'inhu l-Evanġelju. L-Evanġelju. Il-għaliex kien hemm nies qed jgħidulhom biex issalva trid tagħmel iċ-ċirkonċiżjoni u trid tosserva l-festa tal-Lowt u l-qamar ġdid u dan l-affarijiet kollha li Pawlu qal dak huma dell li issa twettqu fi Kristu. Tajjeb, allura qed jikkorreġihom u fl-aħħar tal-littra jgħidilhom għax fi Kristu Ġesu. La ċirkonċiżjoni u laqas in-nuqqas ta' ċirkonċiżjoni ma jiswa xejn. Imma li jiswa huwa kreatura ġdida, jew ħolqien ġdid. Referenza għat-twelid mill-ġdid. Pawlu qed jgħid illi l-importanti huwa illi nkunu mogħtija dil-ħajja spiritwali mingħand l-Ispiritu Santu u bil-qawwa tiegħu. Palma Mosè lill-Iżraelin għallilhom kemm il-darba fid-Deuteronomju qabel ma miet u jgħidilhom għamlu ċirkonċiżjoni fil-qlub tagħkom. Din hija parallel ma li qal Ġesu lil Nikodemu. Jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Mhux għax aħna kapaċi nagħmluha fuqna nfusna jew ma nfusna jew fuq ħadd ieħor. Ġesu qed jgħidilna x'inhu l-bżonn tagħna. Imma għax hemm dak il-bżonn ma jfissirx li aħna nistgħu nissodisfaw dak il-bżonn. Huwa Alla li jissodisfa ħalina dak il-bżonn. Għalhekk meta Mosè l-Lut jgħidilhom għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom, tirrealizzaw li qed jgħidilhom jagħmlu xi ħaġa li hija impossibbli għalihom li jagħmluha. Impossibbli. Kif tista' inti topera f'qalbek, fin-natura tiegħek? Ġeremija qal ukoll, qal jista' l-Etjopjan jibdel il-lewn tal-ġilda tiegħu jew jista' l-jupard ineħħi d-dbajja ta' ġismu. Daqshekk ieħor tistgħu intom. Intom li intom imdorrijin, ta' ġifi n-natura tagħna l-bniedem huwa ħażin, kif jista' jibdel in-natura tiegħu? Irid ikun Alla li jibdililu dik in-natura. Dik hija twelid mill-ġdid. L-intervent ħanejdu dil-kirurġija fil-qalb illi aħna għandna bżonna ikkmandati illi naraw illi isseħħ fina, però ma ħanx kapaċi nagħmluha fuq nafusna. L-Ispiritu Sant. Għalhekk Mosè mbagħad b'mod ammirabbli ħafna. B'mod fil-bidu Deuteronomju 10 vers 16 jgħidilhom għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom tkunux aktar qalbkom jibsa. Fl-aħħar tal-ktieb imbagħad Deuteronomju 30 u vers 6 isimgħu xejdilhom. U l-mulejala tiegħek jagħmillek iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbek u f'qalb nislek biex tħobb lil mulejala tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha biex tgħix. Dak li qalilhom aktar kmieni li kien impossibbli għalihom li jagħmlu, issa hekk qed jgħid Alla se jagħmellek iċ-ċirkonċiżjoni f'qalbek. Alla se iwasslek biex tibda tħobbu
b'qalbek kollha u b'ruħek kollha biex tgħix. Għax lejxin tagħna l-ħajja eterna li aħna narfu lil Alla u ngħixu f'relazzjoni vitali miegħu permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Kellu raġun Wistin ta' Ippona meta rrifletta fuq dal-affarijiet. U l-Alla kien ħobb jitolbu għatina dak kollu li tirrikjedi minna u aħna natulek. U di tot mill-bidu sa tmiem tal-ħajja Kristjana. Mill-bidu tal-ħajja Kristjana jekk l-Ispiritu Santu ma jwellidniex mill-ġdid ma nistgħux. Ġesu qal meta d-disċipli staġbu qalu mela min jista' jsalva. Jekk qas wieħed sinjur bir-riżorsi u bil-proprjetà kollha tiegħu ma jistax isalva. Ġesu qal kemm hu diffiċli għal bniedem sinjur li jidħol fis-stat ta' smawwiet. Mela min jista' jsalva dik qed ir-reazzjoni tagħhom. Ġesu qal taf huwa sew x'qal. Għal bnedmin da ma jistax ikun. Imma mhux għal Alla, x'għal Alla xejn mhuwa impossibbli. Appuntu, għamlu ċirkonċiżjoni f'qalbkom ma nistgħux nagħmluha. Il-mulej għamil għalina. U għalhekk din irridu nitolbu ilu lil Alla. Għatina dak li qiegħed tiddomanda minn għandna u aħna nagħtulek. Aħna nagħtulek. Dipendenti għal kollox fuq il-ħniena sovrana ta' Alla. Forsi nsemmilkom il-każ ta' Lidja. Waħda mill ħafna nisa illi ġo dal-post tat-talb ġo Filippi, Pawlu għadu kif qed jasal u Sila u imorru f'dan il-post fejn kien hemm miġmuwa diversi nisa, Pawlu jkellimhom x'għandhom il-Vanġelu, Luqa jirrapporta x'ġara. Atti 16 vers 14. Il-qalb din sematna jgħid. Din il-mara, Lidja, ħanqarħilkom eżatt. Atti 16 vers 14. Waħda mara jisimha Lidja li kienet tbigħ il-porpra mill-belt ta' Tjattira li kienet qim lil Alla, ġifieri kienet diġà reliġjuża u kienet diġà issa kellha dik il-trobbija li xtaqet ħajdu hekk bil-mod tagħha tfittex il-Alla. Kienet qim il-Alla, sematna il-qalb ta' din il-mulej fetaħ biex tisma' l-ħwejjeġ li kienet jgħid Pawlu. Huwa vers huwa sentenza sabiħa ħafna. Il-qalb di sematna. Din hija is-sejħa esterna. Mhux biss semagħthom in-nisa l-oħra kollha. Semgħuh lil Pawlu jitkellem. Di sematna. Qed jispeċifika lilha. Il-qalb ta' din mulej fetaħ. Hawnhekk għandna twelid mill-ġdid. Meta minn qalb li hija resistenti ma trix taf balla, avversiva l-Alla, il-mulej jiftaħ il-qalb. Hija x-xogħol tiegħu. U allura mek għandna il-twelid mill-ġdid. Biex tisma' l-ħwejjeġ hemm hija s-sejħa interna. Il-Vanġelu milquh b'imħabba. Issa Lidja saret temmen. Issa Lidja saret ħajja u allura qed tesprimi l-ħajja tagħha. Il-qalb ta' din il-mulej sema fetaħ biex tisma' l-ħwejjeġ li kien qiegħed jgħid l-Apostlu Pawlu. Għalhekk fil-każ ta' Nikodemu ħraġmu lura Nikodemu. Meta Ġesu irreferih għal dan ix-xogħol indispensabbli tal-Ispiritu Santu. Jeħtieġilkom titwieldu mill-ġdid. Ġesu kompla f'dik l-istess diskursata sabiex lill-istess Nikodemu x'għandallu l-Vanġelu. Il għaliex meta wieħed jitwieled mill-ġdid x'jiġri? Dara jkun diġà sama l-Vanġelu, forsi repetutament dak il-Vanġelu ma jkun doċċejn għalih. Qed jifhem kollox. Qed jifhem kif Ġesu huwa miet bħala s-sostitut, miet bitpattija d-nubiet tal-poplu tiegħu, qed jifhem kif Ġesu li bentalla sar bniedem għammar fostna, miet reġa' xoxta, qed jifhem da kollu, forsi qed jaċċettah ukoll. Intellettwalment qed jaċċettah. Però b'daqshekk minn tissalvat. U allura wieħed li jkun sema l-Vanġelu appena l-Ispiritu Santu jagħtih dik il-ħajja ġdida jsir jemmen il-Vanġelu. Jilqa' l-Vanġelu fil-qalb tiegħu. Nikodemu kellu bżonn jisma' dwar it-twelid mill-ġdid. U kellu bżonn jisma' wkoll aktar importanti dwar
l-Evanġelju. Kapitlu 3 vers 13 Ġesu jkompli jgħidlu ebda bniedem ma tala fis-sema ħlief dak li niżel fis-sema, bin il-bniedem li fis-sema. U nnifsu dan huwa l-bidu tal-Evanġelju li Alla fil-milja ta' żmien bagħat l-ibnu mwiegħed minn mara biex jifdil dawk li kienu taħt il-liġi. Vera? Wara bin il-bniedem li niżel mis-sema u bħalma Mose qolla s-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jitgħolla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ma jitilifx iżda jkollu l-ħajta dejjem għax Allek ħabb id-dinja. Illi tallibu waħdin tiegħu biex kull min jemmen fih ma jitilifx. Iżda jkollu l-ħajta dejjem għax Alla ma baxx nibel fid-dinja biex jikkundanna d-dinja. Biex id-dinja tkun salvata bih, dak li jemmen fih mhux ikkundannat. Ma dak li jemmen fih huwa diġà kkundannat għax m'hemminx fl-isem tal-li baħad dan huwa l-Evanġelju fil-qosor vera, fil-qosor. Sinossi sabiħ ma tal-Evanġelju vera. Nikodemu kellu bżonn jisma' x'inhu l-Evanġelju. X'inhu l-Evanġelju? U appuntu il-bniedem jista' jirċiev intellettwalment, jifhem din l-istorja dwar li bent Alla li sar bniedem u miljalu nnifsu sal-mewt tas-salib malla ollieħ wis u taħisem li fuq kull isem, dik hija l-istorja li biha aħna salvati. Imma kif nista' nilqaħħa? Kif nista' nemminha? Kif nista' nagħmilha tiegħi? Kif nista' niġri għal ken li hemm Ġesu Kristu mingħajr ma l-Ispiritu Santu jagħtini dil-ħajja imsejħa it-twelid mill-ġdid. L-Apostlu Pietru meta rrefera għal twelid mill-ġdid ara kemm ipoġġija sabiħ. Fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 1 vers 23. Billi twelidtu mill-ġdid min nisel mhux li jitħassar imma li ma jitħassarx permezz tal-kelma tal-ħajja u li tibqa' dejjem. Mela, hawnhekk nifhmu għala hemm bżonn illi nxandru l-Evanġelju, għala hemm bżonn illi l-bxara tajba iwasslu għal in-nies. In-nies huma mejtin spiritwalment. Ma nemmnu illi bil-ħidma tal-Ispiritu Santu kapaċi jirrispondu għall-Evanġelju meta jingħataw dik il-ħajja ġdida mingħand l-Ispiritu Santu. Allura il-mistoqsija tiegħi din nasab jiena għal kull waħda minnha. Għal bieb u l-qraba tagħna għal poplu Malti kollu. Twelid minn ġdid. Għax tista' tkun reliġjuż, Nikodemu ma kienx reliġjuż? Bniedem eżemplari? Bniedem illi l-nies kienu jżommu fuq iċ-lidejn? U Ġesu għallu jekk ma titwelid minn ġdid, ma jistax jidħol fis-stat ta' Alla. Kellu kollox, moralità, virtù, fama tajba, reliġjożità, x'ma kellux. Ma kellux ħaġa indispensabbli. It-twelid minn ġdid. Għalhekk meta Nikodemu mara għandu, Rabbi aħna nafu li inti mgħallem ġej minn Alla. Bħalli kieku mhux dak l-importanti. Ġesu qallu? Ġesu kien jaf il-qalb tiegħu, kien jaf x'hemm f'qalbu. U allura marlu eżattament fuq il-ferita. Messlu l-ferita. Tidher inti bniedem tal-affari tiegħek u n-nies għandhom ħafna rispett lejk, però minn għard il-ħajja ġdida minn ġej. Twelid minn ġdid. Ma jistax ikun hemm kwistjoni bejnek u bejn Alla aktar urġenti minn din. Tgħidli kif nista' nkun naf? Kif nista' nkun naf? Tkun taf jew taraf twelidx minn ġdid billi tara hemm dil-bidla radikali fik. L-Ispiritu Santu fejn hemm il-preżenza u l-ħajja tal-Ispiritu Santu, il-bniedem jinbidel. Partikolarment tliet affarijiet, il-fidi fi Kristu, jekk inti wieħed minn ġdid temmen fi Kristu żommu bħala l-uniku salvatur tiegħek. L-imħabba lejn Alla u l-bniedem. Mhux lejn il-nofsu żana nies li huma l-qalbek u daqshekk l-oħra ma jimpurtomx, imħabba lejn il-bnedmin kollha. Sinjali ta' twelid minn ġdid. U t-tama tiegħek f'Ġesu Kristu. Li ta' kuljum tixtieq u titlob mulej ejja. Għax il-rabta ta' qalbek hija miegħu. Pawlu hekk għamel ma' Tessalonika għalihom aħna nafu li intom maħturin minn Alla għax l-Evanġelju tagħna ma ġikomx bil-kelma biss ma bis-seta wkoll, bl-Ispiritu Santu, b'konvinzjoni sħiħa. Il-kambjament illi fejn hemm dil-ħajja ġdida mod jagħmel l-Ispiritu Santu, il-bidla se tkun evidenti. Jekk m'hemmx bidla, għadek mejjed. U għal-mejjed li jibqa' kif ikun. Lemma fejn jidħol l-Ispiritu Santu.
Fej jibda l-qad tal-bniedem, dak il-bniedem ma jibqax li jkun. Ġesu spjega b'mod sempliċi, siġra tajba ma tistax tagħmel frott ħażin. Lanqas siġra ħażina ma tista' tagħmel frott tajjeb. Jekk in-natura tas-siġra hija tajba, hija magħmula tajba, allura inevitabilment min-natura tagħha s-siġra se tagħmel frott tajjeb. U allura kif nista' ninduna inix imwiegħed mill-ġdid? Bażikament temmen il-Vanġelu. Għax kull min jitwed mill-ġdid idur lejn Kristu. Bindiema ġenwina b'soba għal dnubietu, jibda jaħrab, jobod u jistmell id-dnub u l-fiduċja tiegħu tkun 100% fuq Ġesu Kristu. Il-blata soda li ma jistax ifallina. U l-Ispiritu Santu illi idawwarna lejn Ġesu Kristu, jurina l-ġmil tiegħu, l-eċċellenza tiegħu, kemm għandna bżonnu biex ikun il-sit u s-salvatur tagħna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved